Tnieda l-portal ġdid u liedna My Child, servizz edukattiv ġdid li fih il-ġenituri u l-kustodji legali ta' tfal se jibdew jaċċessaw minn post ċentrali is-servizzi edukattivi kollha. Din tnediet bil-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima li spjega li dan is-servizz se jgħin lil familji jiffaċilitaw l-isfidi li jiltaqgħu magħhom ta' kuljum. Se jkollhom aċċess anke għas-servizzi fuq isma' oħra, fosthom tas-saħħa, sport, trasport u kultura. Dan il-portal se jservi wkoll biex dawk li jibdew jagħmlu użu minnu se jkollhom il-kumdità li jiġu informati fuq dati ta' skadenzi u applikazzjonijiet, fosthom fuq it-trasport skolastiku, l-iskedi tal-vaċċinazzjoni, dati ta' attivitajiet kulturali u oqsma oħrajn. Il-portal u liedna My Child se jispandi fis-servizzi tiegħu matul iż-żmien fejn kontinwament se jibqgħu jittejbu s-servizzi biex l-istudenti jkollhom dak kollu li hu bżonn już għall-aċċess tagħhom filwaqt li l-ġenituri jkunu jistgħu jikkonċentraw dwar dak li jiswa l-aktar u liedhom